Il-ħadd tat-tieni ġimgħa matul is-sena, sena ċe. Qari mill-Evanġelju ta' San Ġwan, kapitlu 2, versi minn 1 sa 11. F'dak iż-żmien sar tieġ f'Kana tal-Galilija u Ġesu kienet hemm. Ġesu kien mistieden għat-tieġ u wkoll flimkien mad-dixxipli tiegħu. Billi ma kienx fadal iżjed inbit, Ġesu qaltlu, m'għandhomx inbit. U Ġesu qalilha, x'hemm bejni u bejnek, mara? Is-sija tiegħi għadha ma waslitx. Ġesu qalet lil qaddejja, għamlu kull ma jgħidilkom hu. Issa kien hemm 6 ġarar tal-ħaġar imqiegħda hemm għar-rid tal-purifikazzjoni tal-lut. Kull waħda minnhom tasa xi 100 jew 120 litru. Ġesu qal lil qaddejja, imlew il-ġarar bl-ilma u dawk imlewhom sax-xifer. Imbagħad qalilhom, issa ħudu minnu u newluh lil dak li qiegħed jieħu ħsieb il-mejda. U huma marru jagħtuhulu. Uda l-ilma mibdul f'inbit u billi ma kienx jaf mnejn ġi, għalkemm il-qaddejja li ħadu mill-ilma kienu jafu, sejjaħ lill-arus u qallu, kulħadd l-inbit it-tajjeb iservi l-ewwel, meta mbagħad ikun ħadhom iġibu dak li jkun inqas tajjeb. Imma int l-inbit it-tajjeb erfajtu sa issa. Dan li għamel Ġesu f'Kana tal-Galilija kien l-ewwel wieħed fost is-sinjali tiegħu. Bih wera il-glorja tiegħu u d-dixxipli tiegħu emnu fih. Il-kelma tal-mulej, tifħir lilek Kristu. Alla jirrivera l-glorja tiegħu f'postijiet li lanqas li tistenna li jagħmel dan. F'istalla f'Betlehem, fit-tieġ ta' Kana, fix-xmara tat-Tajn fil-Ġordan u fuq salib imdemmi fuq il-Golgota. L-ewwel miraklu pubbliku ta' Ġesu jew aħjar l-ewwel sinjal wettqu minħabba l-insistenza ta' ommu. Ġesu birek koppja żagħżugħa u ġab ferħ fit-tieġ tagħhom. L-ewwel nett bil-preżenza tiegħu u t-tieni billi salvhom mill-mistħija li setgħu ġarbu minħabba li spiċċalhom l-inbit. Il-bdil tal-ilma f'inbit kien sinjal qawwi tal-għadd ġentili u ġeneruż ta' Ġesu. Imma li tal-aħjar lejn l-aħħar seta' jidher bla siwi u stramp. Fit-Testament il-Qadim, l-inbit kien sikwiet ikkunsidrat bħala don u simbolu tal-barka ta' Alla. Dan nistgħu nsibuh fil-ktieb tad-Deuteronomju kapitlu 7 vers 13, fil-ktieb tal-Proverbi kapitlu 3 vers 10 u f'Salm 104 vers 15. Li Ġesu jipproduċi b'mod mirakulus 120 gallun tal-aqwa inbit, ħafna aktar milli kien neċessarju, turi l-abbundanza sopranaturali tal-barka li juġi biex joffri. Dan il-miraklu tiegħu ifisser l-inbit ġdid tal-Evanġelju u jipponta lejn l-inbit tal-patt il-ġdid u l-ħobs tal-ħajja li Ġesu jipprovdi għad-dixxipli tiegħu
fl-ikla tal-mulej jew fl-Ewkaristija li llum insejħula l-Quddisa. Jipponta wkoll għall-ikla messjanika li Ġesu ser jipprovdi fil-ġenna għall-imberkin tiegħu fl-aħħar taż-żmien. Il-mirakli ta' Ġesu juruna l-qawwa tal-imħabba ta' Alla u l-ħniena tiegħu lejn il-poplu tiegħu. Il-ġenerożità ta' Alla m'għandix limitu u l-ogħla espressjoni ta' mħabbtu hi rrivelata fil-persuna ta' Ibnu, Sidna Ġesu. U sar bniedem għalina, miet biex isalvana u qam biex jigglorifikana. Inti tixxenna għal Alla u għal ħajja tiegħu ta' qdusija li hu joffrilek kontinwament. Ta' min jinnota l-insistenza ta' Marija Om Ġesu biex huwa jgħin bis-seta tiegħu lill-koppja li naqashom l-inbit li hu wkoll simbolu tal-ferħ fil-ħajja tagħna. Għal-fidi u l-ħerqa ta' Ommu Marija, Ġesu lest li jibqa' jibdel l-ilma bl-atoma ta' ħajjitna, l-ilma mor fil-ħajja tal-koppji miż-żewġa tagħna, fl-inbit ħelu u fil-ferħ vera li hu biss jista' jagħtina. U inti tpoġġi quddiem Ġesu lilek u lill-familja tiegħek biex hu jgħinkom u jimlikom bil-ferħ li hu tant meħtieġ f'ħajjitna, u ddur lejn Marija Omna biex hi b'mod speċjali permezz tat-talba tar-Rusarju titlob u tinsisti ma' bina Ġesu ħalli jagħtikom dak li jonqoskom. Il-familja li titloq fl-imkien tibqa' fl-imkien. Qiegħed tħajjar lill-membri tal-familja tiegħek biex tinġabru fl-imkien għal mumenti ta' talb. Kemm hawn familji għaqlin li jfasslu ħin biex fl-imkien jitolbu it-talba tant sabiħa u effettiva tar-Rużarju. Bit-talba tant tal-qalba tar-Rużarju, Marija Omna tallimna nagħmlu dak li jgħidilna bina għas-salvazzjoni tagħna u biex ikollna il-veru ferħ tiegħu fuq din l-art. Kemm qed tagħti widen għas-sejħiet ta' Omna Marija li f'kull dera tagħha ittenni ejdu r-Rużarju, ejdu r-Rużarju, ejdu r-Rużarju. Kemm qed nieħdu bis-serjetà din l-istedina tas-Sultana tas-Sema u nobduha biex nurwa li aħna tassew qed nittamaw fl-interċessjoni qawwija tagħha quddiem bina Ġesu. Missier, inti irrivelajt il-glorja tiegħek f'Ġesu ibnek u Sidna. Imlini bl-Ispirtu Qaddis tiegħek biex jien nagħti glorja lilek dak kollu li naħseb, ngħid u nagħmel f'ħajti. Għażiża Marija, minn qalbna nitolbuk biex tallimna nerġgħu insibu il-valur li tlifna biż-żmien lejn it-talba tant tal-qalbek tar-Rużarju, biex permezz ta' din it-talba aħna nafdawlek bis-serjetà il-familji eżiż tal-Gżejjer tagħna bil-bżonnijiet materjali u spiritwali kollha tagħhom. Amen.